L-indħil fejn m'għandux ikun tal-Ministru Giovanna Debono u s-Segretarjat privat tagħha kien dejjaq persuni għolja fiċ-ċivil, tant li wieħed minn fosthom kien ħass iħtieġa li jiġbed l-attenzjoni tal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi, iżda meta għamel hekk ma sabux ta' spalla. Il-Monta Today turi kif Frank Psajla, eks uffiċjal għoli fiċ-ċivil, kien kellem lil Lorenz Gonzi fis-sena 2005. Għallu biex intervjeni għaliex u ma kienx b'saħħtu biżejjed biex iwaqqaf abbużi li kienu għaddejjin, iżda minflok intervjena l-eks Prim Ministru Gonzi kien talbu jirtira. Dawn id-detalji qed joħorġu ġimgħa wara li sar magħruf skandlu dwar kif Għawdex, ir-raġel ta' Giovanna Debono kien jibgħat kuntratturi jagħmlu xogħol fil-privat u jitħallsu minn flus pubbliċi. Dan għax ta' parsi jkunu għamlu xogħol għall-Ministeru. Meta Frank Psajla kellem lil Lorenz Gonzi kien Segretarju Permanenti fil-Ministeru ta' Giovanna Debono. Fitra li issa kienet ippubblikata b'mod sħiħ b'sajla ta' lista ta' każi fejn fi kliemu kien hemm intħili regolari fl-amministrazzjoni tal-Ministeru ta' Għawdex. Fosthom kien hemm trasferimenti ta' ħaddiema, bordijiet ta' għażla, bordijiet ta' disċiplina kif ukoll overtime u allowances oħra. Fost oħrajn fisser kif bordijiet ta' għażla tant kienu jirċievu pressjoni mingħand membri tas-Segretarjat tal-Ministeru ta' Giovanna Debono li ħaddiema taċ-ċivil kienu jippruvaw jevitaw li jkunu parti minnhom. Fl-istess ħin kien hemm ħaddiema jitħallsu ta' overtime li ma jkunux għamlu. Tliet xhur wara din it-tra b'sajla kellu laqgħa ma' Godwin Grima, s-Segretarju Permanenti ewlieni fi żmien Lorenz Gonzi. Grima wassal il-messaġġ lil Frank Psajla li kien ikun aħjar li jirtira meta jara s-60 sena għaliex ma kienx kompatibbli mal-Ministru. Hawn Psajla reġa' kiteb lill-eks Prim Ministru Gonzi u qallu it-talba tiegħek biex nirtira tagħmilni uffiċjal pubbliku kburi u għawċi kburi wkoll. Għalhekk qallu li ma kellu l-ebda diffikultà li jagħmel dan. Ikkuntattjat mill-Mod Today, Godwin Grima konferma li laqgħa ma' Frank Psajla saret u li kien mitlub minn Gonzi biex jitlob lil Psajla jirreżenja. Fakkar kif Psajla qallu li kien se jikteb lil eks Prim Ministru jinformah għaliex kien iħoss li din ma kienx deċiżjoni ġusta.